Waqt l-eluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Roberta Bella saħaq kif Gvern Laburista dejjem hemmen u bil-fatti prattika il-ġustizzja soċjali. F'messaġġ ċar Dr. Bella kompla jgħid li l-poplu afdal lil dan il-partit fit-tmexxija tal-pajjiż u għalhekk il-Gvern Laburista qatt ma beża jieħu deċiżjonijiet li kien hemm bżonn. Qatt ma ddejjaqna naffrontaw u nagħtu soluzzjonijiet għall-isfidi u żgur mhux se niddejqu issa b'tim formidabbli li għandna għal Malta pajjiżna. Dr. Bella elenka kif is-sibt l-Aġenzija ta' Kreditu Fitch irrevetit il-fuq id-bassir tagħha dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Hawn tenna li l-ekonomija mhijiex l-unika pedament ta' pajjiż b'saħħtu, imma s-sellum soċjali li nħoloq irid jibqa' jkun lodda li biha inti tkun aħjar. Il-Prim Ministru tkellem dwar diversi investimenti li saru fl-aħħar ġimgħat u xhur fir-riżorsa umana bħal ftehim settorjali li ngħata lill-edukaturi mhux biss tal-Gvern imma wkoll tal-Knisja u dawk indipendenti. Hawnhekk innota l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista li għall-ebda riforma ma jkun hemm biex jagħti l-appoġġ tiegħu. Minflok ikun hemm biss skit perfett. Dr. Bella wassal is-solidarjetà tiegħu lill-professjonisti tas-saħħa li ta' kuljum jaffaċċjaw sfidi kbar. Grati wkoll tassew lejn il-professjonisti tagħna fil-qasam tas-saħħa. U se niddefendikom kollha kemm intom quddiem l-attakki inġusti li saru kontrikom. U hawn jien u fisimkom ukoll nerġa' nuri s-solidarjetà u l-appoġġ sħiħ lill-professjonisti tagħna li jagħtu saħħithom u ħilithom kollha f'ċirkostanzi xejn faċli biex isalvaw il-ħajjiet u jagħtu l-aqwa kura possibbli lin-nies tagħna. Waqt l-istess konferenza l-Prim Ministru sellem il-memorja ta' Joe Brinkatu Lorenzo Vella li tnejn kienu parti integrali fil-moviment favur il-ġustizzja soċjali. Hawn fakkar ukoll fl-aħbar xokkanti ta' Karl Guder li ħallina ftit jemilu. U għatenna li l-ħbiberija ta' bejnietom baqgħet tissupera minkejja twemmin politiku differenti. Fuq dan is-suġġett il-Prim Ministru għamel aċċenn ukoll fuq il-bżonn li pajjiżna jintrefal fuq mill-partiġjanizmu u attakki personali kif dawn ma jikkontribwixxux għal soċjetà b'saħħitha u jbedu n-nies milli jersqu biex jagħtu kontribut fil-ħajja pubblika. Stqarr li pajjiżna ma jistax jibqa' għaddej bil-politika ta' aħna u huma imma Malta flimkien. Dan pajjiż li ma jistax jibqa' għaddej bil-politika ta' aħna huma imma Malta flimkien, Malta bajda u ħamra, Malta pajjiżna, l-aħna akbar mill-jiena.